Il-Gvern u l-Kabinett ħadu azzjoni biex jintervjenu fil-kawża li fetaħ il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech flimkien Medrin Delija dwar l-isptarijiet. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari Andy Ellul kif ġie spjegat li dan qed isir biex jiġi protett l-interess nazzjonali. Fil-fatt il-Ministru Attard iddeskriva l-kawża tal-kap tal-Oppożizzjoni Medrin Delija bħala waħda perikoluża s-separazzjoni tal-poteri f'pajjiżna u li qed tippreġudika l-pożizzjoni ta' Malta. B'hekk ġie sostnut li l-kawża ma xejn spalla għall-kawża ta' Stewart u l-Oppożizzjoni għandha twieġeb għaliha. Kemm il-darba l-qorti ta' korda dik it-talba, il-Gvern se jkun f'pożizzjoni li jista' jagħmel is-sottomissjonijiet tiegħu, jressaq il-provi tiegħu u jiddefendi il-pożizzjoni tiegħu fil-konfront tat-talbiet li tisiru mill-Oppożizzjoni u l-kap tal-Oppożizzjoni speċifikament. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġu Tarragona saret referenza wkoll risposta tal-Avukat tal-Istat għall-istess kawża li ddaħlet l-erba' wara l-qorti ċaħdet ukoll li tinstemma b'urġenza. Fost oħrajn fil-waqt li deskriva din il-kawża bħala waħda nieqsa mid-drittu mill-fatti, l-Avukat tal-Istat Chris Soler sostna li l-kap tal-Oppożizzjoni kien lest jieħu ġurament falsu jipprova jiżgwida b'mod strateġiku lil qorti fuq sejbien ta' xi fatti fil-każ li l-qorti tal-Appell assolutament ma sabitx u m'hemm ebda deċiżjoni dwarhom. Kien għalhekk li skont l-Avukat tal-Istat Grech u Delija talbu li s-sentenza tiġi riformulata. L-Avukat tal-Istat saħaq ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Medrin Delija m'għandhomx dritt quddiem il-qorti biex imexxu b'din l-azzjoni ġudizzjarja. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari u l-Wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Andy Ellul sostna li b'din il-kawża l-Oppożizzjoni qed tagħmel ballun politiku mill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Għalhekk Ellul tenna li Bernard Grech għandu jwieġeb stess dwar azzjonijiet kif issa jipproġudika wkoll l-interess ta' pajjiżna fil-proċess ta' arbitraġġ internazzjonali li għaddej bħalissa. Manuvri perikolużi fej qed jippruvaw jimminaw anka l-istabilità tal-istituzzjonijiet tagħna. Fosthom din il-kawża fejn qed titlob lil qorti teżerċita poter li m'għandix biex tawtorizza lill-Avukat tal-Istat jeżerċita poter li laqqasu ma għandu. Allura dawn il-mossi jiena ngħid il-kap tal-Oppożizzjoni niżel fl-aktar livell baxx fl-istorja politika ta' pajjiżna.